L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu jew l-MTA hija l-entità responsabbli biex tippromovi u tavvanza l-prodott turistiku tal-Gżejjer Maltin. Illum it-tim tagħna ltaqa' ma' Michela Sant li taqdi rwol eżekuttiv fih dan din l-awtorità. L-irwol tiegħi fih dan l-Awtorità għat-Turiżmu huwa dak ta' Executive fejn nagħmel parti mit-tim tal-Product Development fis-sezzjoni tal-Beach Management. Meta kont għadni studenta kont bdejt fil-catering u wara mxejt tal-Travel Agency u għaldaqstant il-ħajra t-turiżmu minn dejjem kienet preżenti. Minħabba l-esperjenza li diġà kelli fix-xogħol bbażat fuq it-turiżmu, iddeċidejt li nidħol kors l-Università ta' Malta bbażat propju fuq it-turiżmu. Dan il-kors kien jinkludi diversi suġġetti fejn jgħin lill-istudent isib it-triq tal-karriera tiegħu fit-turiżmu. Fid-dipartiment tagħna ma tantx għandna dak li tista' sejjaħlu ġurnata tipika fuq ix-xogħol. Ix-xogħol huwa kontinwu matul is-sena kollha iżda jilħaq l-eqel tiegħu hekk kif ikun riesaq is-sajf, fejn il-bajjiet jibdew jintramaw bis-slielem, bridges, walkways, waste management bins, lifeguard towers, dak kollu li hemm bżonn sabiex il-bajja tkun tista' titgawda min-nies. Waqt is-sajf imbagħad naraw li l-bajjiet kollha maniġjati mill-MTA ikollhom is-servizz tal-lifeguards u l-beach supervisors għaddejjin. Wara s-sajf imbagħad ovvjament naqilgħu dak kollu li nkunu armajna sabiex isirilhom il-manutenzjoni u nibdew il-proċess ta' procurement u quote għal dak kollu li hemm bżonn għas-sajf li ġej. Fost ir-responsabbiltajiet ta' Michela hija għandha rwol fil-ġestjoni tal-bajjiet imħarsa mill-MTA. Tinvolvi ruħha fl-organizzazzjoni ta' attivitajiet kif ukoll tieħu ħsieb il-Blue Flag Program. Tkellimna ftit aktar ma' Michela dwar xogħla u n-natura ta' dawn ir-responsabbiltajiet. Il-Blue Flag Certificate huwa ċertifikat ta' eċċellenza li jingħata l-bajjiet li jkunu laħqu ċertu livell ta' kwalità. Dan jingħata mill-Organizzazzjoni Internazzjonali Foundation for Environmental Education li tkun provdiet setta kriterja li wieħed irid jimxi magħha. F'Malta din l-organizzazzjoni hija rappreżentata minn Nature Trust. F'Malta għandna 9 bajjiet li għandhom dan iċ-ċertifikat u l-Awtorità tat-Turiżmu timmaniġġja 7 minnhom. Dawn huma l-bajja tal-Adira fil-Mellieħa, Golden Bay propju hawnhekk, Għajn Tuffieħa, Buġibba Perch Beach, Awra Point, il-bajja ta' San George ġewwa Paċville u Fontadir f'Taslima. Din is-sena kellna wkoll l-istatus ta' Beach of Quality lil-bajja tal-Fajtata ġewwa Marsa Scala. Biex bajja tkun eliġibbli għal dan iċ-ċertifikat trid tilħaq il fuq minn 30 kriterja li jinqasmu f'5 gruppi. Fosthom li jkun hemm waste management tajjeb u dan jinkludi li nipprovdu bins fejn in-nies jistgħu jisseparaw l-iskart. Il-bins huma maqsumin fi ħġieġ, plastik, metall u skart ieħor u minn din is-sena żidna wkoll l-iskart organiku. Il-Blue Flag titlob ukoll li l-bajjiet ikunu siguri għal kulħadd u għaldaqstant noffru wkoll is-servizz tal-lifeguards. Huwa importanti wkoll li l-kwalità tal-ilma dejjem tkun tajba. Fil-fatt jittieħdu kampjuni minn kull bajja darba fil-ġimgħa. Ir-riżultati mbagħad jitwaħħlu fuq it-tabelli li jinsabu fl-entratura ta' kull bajja. Nipprovdu wkoll dawk li ngħidulhom beach buggies fuq il-bajjiet tar-ramel u hoisters dawk il-bajjiet tal-blat għal dawk in-nies b'diżabilità fiżika li normalment isibuha diffiċli biex jinżlu fl-ilma. Apparti minn hekk ikollna wkoll programm ta' attivitajiet edukattivi li għandhom x'jaqsmu mal-bajjiet u l-ambjent naturali. Dawn l-attivitajiet jattrattaw udjenza varjata fosthom tfal, żgħażagħ, adulti kif ukoll anzjani. Kull attività tkun relatata ma' waħda mis-17 il-Sustainable Development Goal li jinvolvu l-ambjent, l-iżvilupp sostenibbli, il-ħajja taħt il-baħar kif ukoll is-saħħa fiżika.
Is-sajf li għadda jinedejna l-kampanja bl-isem ta' Luna l-Fekruna fej permezz tal-maskot Luna dorna diversi skejjel madwar Malta fejn inqara ktib edukattiv u tfal ġew iżjed konxji tal-Blue Flag. L-għan ta' din l-inizjattiva huwa li permezz ta' attivitajiet u logħob it-tfal ikunu aktar konxji tal-importanza li nżommu l-baħar tagħna nadif u sigur għal kulħadd. Kollaborazzjoni ma' Skola Sajf kif ukoll mal-Gear Guides organizzajna diversi attivitajiet oħra relatati mal-iskart fuq il-baħar, speċjalment fl-ixken tal-plastik. Għaldaqstant, l-attivitajiet inkludew Beach Sandcastle Experiments, cleanups u l-affarijiet kollha li ntużaw waqt dawn l-attivitajiet kienu riċiklati. Kellna wkoll diversi grupp ta' Girl Scouts internazzjonali fosthom minn Franza li ġew propju Malta sabiex jagħmlu dawn il-cleanup. Bħala attività fiżika organizzajna attivitajiet ukoll bħal beach yoga kif ukoll training sessions fuq il-bajjiet. Għall-anzjani ħsibna wkoll f'attivitajiet li jinkludu logħob tradizzjonali Malti kif ukoll pottery. Attività oħra li ntlaqtet ħafna tajjeb mal-pubbliku hija l-Health Checks fejn flimkien mal-MMSA l-għaqda tal-istudenti tal-Mediċina organizzajna pop-up stands fuq il-bajjiet fejn il-pubbliku seta' jiċċekkja l-pressjoni u l-livell tas-sokkor dirett fuq il-post. Matul din l-attività tqassmu wkoll samples ta' sunblock filwaqt li ġiet spjegata l-importanza tas-sunblock kontra l-UV. Apparti minn hekk kellna sessions informattivi fuq il-Bram. Flimkien mal-professur Alan Dejdun ħdimna flimkien fuq il-kampanja ta' Spot the Jellyfish fejn il-pubbliku ġie infurmat bid-diversi tipi ta' bram li jinstabu fl-ibħra tagħna u x'għandek tagħmel hekk tara xi waħda minn dawn il-bram. Nħossuna ferm sodisfatti nagħmlu dan ix-xogħol meta naraw il-bajjiet armati u mexjin bl-operat tagħhom u jitgazdew kemm il-Maltin u kemm it-turisti li jiġu jżuru xtutna. Il-valuri huma importanti immens fuq il-post tax-xogħol. Bħala tim aħna nemmnu ħafna fit-teamwork, fit-tqassim tax-xogħol kif ukoll fil-komunikazzjoni bejnietna. Li tirrispetta u tkun rispettat huma valuri li wieħed għandu jħaddan ukoll. Esperjenzi jkollna l-ħin kollu iżda dawk l-aktar li jibqgħu f'moħħok huma meta tara persuni b'diżabilità jiġu u jgawdu l-bajjiet tagħna permezz tal-faċilitajiet li noffru bħala awtorità. Sabiex is-settur tagħna jibqa' kompetittiv, l-Awtorità tat-Turiżmu qed tkompli tinvesti fi prodott tal-ogħla kwalità kif ukoll f'affarijiet awtentiċi bħal turiżmu reliġjuż u l-importanza lejn il-kosta tagħna. M'hemmx role model partikolari li jinspirani fil-karriera tiegħi imma nammira ħafna lil dawk li rnexxielhom ilaħqu mal-ħajja maġla ta' kuljum speċjalment bejn ix-xogħol u l-familja. Lilin mid-dinja tax-xogħol iżda brabta mill-qrib mal-ħidma tagħha, Michela għandha s-safar għall-qalba. Hija tkellmet ftit magħna wkoll dwar l-imħabba li għandha l-ivvjaġġar, il-baħar u n-natura. Is-safar huwa marbut ħafna ma' qalbi għaliex jagħtik l-opportunità li taljena mir-rutina ta' kuljum u tagħmel memorji li jibqgħu miegħek għal ħajtek kollha. Żort bosta postijiet fl-Ewropa iżda n-natura tal-Awstrija iżżomm post partikolari ġewwa qalbi. Esperjenza bil-kenus ġewwa l-muntani hija esperjenza sabiħa ħafna fejn sfortunatament ma tistax tagħmilha meta tkun ġo Malta. Meta tkun imsifra dejjem tipprova tfittex dik il-bajja biex tieħu xi idejat minnha li tista' ġġibhom lura ġewwa Malta mbagħad. Il-parir tiegħi għan-nisa u żgħażagħ tfajliet qed jikkonsidraw jibdew karriera tagħhom fit-turiżmu jien ngħidilkom go for it għax huwa settur dinamiku ħafna u jgħallmek esperjenzi ġodda kuljum. F'episodji oħrajn se nlaqgħukom ma' membri oħra li jiffurmaw parti mit-tim tal-MTA fejn se nsiru nafu aktar dwar ix-xogħol li jsir minn wara l-kwinti.
Narawkom għalli jmiss. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.